Min stħarriġ li sar mill-MUMN rriżulta li 73% tal-infermiera u l-qwiebel mhumiex sodisfatti bil-kundizzjonijiet tax-xogħol tagħhom. 97% jħossu li l-infermiera u l-qwiebel f'pajjiżna qed jaqgħu lura f'dak li għandu x'jaqsam mal-progress tal-karriera u opportunitajiet. 65% qalu li jħossuhom li ma jistgħux javvanzaw biżżejjed fil-karriera minħabba pożizzjonijiet li jsiru fuqhom. Waqt li 66% qalu li meta jkunu xogħol ma jkunx hemm biżżejjed infermiera. Huma statistiċi vera preokkupanti u turi il-problemi kbar li qed jiffaċċjaw l-infermiera fil-qasam tas-saħħa. Illum biżżejjed ngħidu il-fatt li għandna problema kbira ta' sodot, dawk il-problemi ta' sodot sfortunatament mhux qed jaffettxhom il-Ministru jew kellha Diviżjoni tas-Saħħa huma msejken l-infermiera. Fil-preżenza tal-Ministru tas-Saħħa Joe Cassar, il-President tal-MUMN appella biex il-problemi ta' nuqqas ta' sodot u fullar fid-Dipartiment tal-Emerġenza f'Monte Carmeli u fil-Ward tal-Maternità jissolvew minnu fih. Dawn il-problemi għal Pawlu Paċ qed itelfu lill-infermiera u l-qwiebel milli jagħmlu xogħolhom. Kritika li ġiet injorata mill-Ministru tas-Saħħa Joe Cassar li meta tkellem ma semma xejn dwar dawn il-problemi. Il-kelliem ewlenija laburista tas-saħħa Mary Louise Colejro Preka qalet li dawn ir-riżultati jindikaw l-isfidi kbar f'dan il-qasam li għandhom jiġu affaċċjati. Il-Partit Laburista jemmen li hemm ħtieġa ta' Human Resources Strategy fis-servizzi tas-saħħa. Wan biex fuq naħa nassiguraw li l-infermiera ikunu qed jieħdu sodisfazzjon mix-xogħol li qegħdin jagħmlu jingħataw id-dinjità u r-rispett, imma wkoll biex il-kwalità tas-servizz li jkunu qegħdin jagħtu permezz tas-sodisfazzjon li jkollhom iżommu l-pazjent fiċ-ċentru tagħhom.